L-iżjed silta li għamlet xi ħaġa ma jista' jagħmilha ħadd. Hija Viva Malta, bil-Malti tindaq mad-dinja kollha jista' xi ħadd jagħmilha. Imma għajr il-popolarità hija l-iktar silta li inti tħoss wriet l-imxorta ta' kantawtur inti? Ħanajdlek, jien id-diski li fihom il-kapaċità u teknika u klassiki huma d-diski li ma jindaqqux. L-iżjed li jindaqqu huma dawk li jaqbduhom in-nies. Issa mbagħad pereżempju għax dak semmi li diska ma kellekx sortija eċċezzjonali, dik il-B-side tagħha ħallini, għax qabel konna noħorġu kienet tkun A-side u B-side. U jien meta kont qed nagħmel ħallini kont niktibha għalija nsogu żmien kien. Għalli xitta qatlu nikteb qatlu diska bir-rock and roll bil-Malti ma tistax, qatlu qed nħossha tajba. Qatlu mhux B-side ġejja għax B-side kont tagħmelha biex timla. U tfajta wara ma kellekx dik li tibda kif ix-xemx favorita ta' dak. Dik jiġġennu mill-ewwel għadha ħitsallum jiġifieri ta' x'int kanta jekk tista' jekk tiġi hemmhekk tarun. Però diska li kważi kultant ngħid aħjar ma ktibtix u tajba jisimha għal dejjem. Dik għandi problema kbira bija jien. Għal dik kif nidħol frit għal dejjem Mbagħad dejjem jiġi xi ħadd frit minix għal dejjem ma xawwommi metela. U tħawwadni l-aħħar l-ġimgħa għaddiet kelli nagħmilha tnej qudiemi jibku għalax u ġieli noħlom. Istjan sirasra ta' li ġew talbu wieli u ġi xi ħadd għalli biex ma ndoqqix. Ġieli taqbadni trawma bija ngħid id-dinja ħjar. U taf kemm tajba ħareġ l-kort tal-għaġeb fija. Tal-għaġeb, il-ħoss, il-balas ħareġ eżatt. U di għal dejjem fuq nies li. Għaxin nikteb fuq affarijiet li ġraw, per eżempju għal dejjem jiena ktibta. Dik kont ktibta bl-Ingliż l-ewwel ta' parsi, imma mbagħad meta kelli l-għana 15 kelli ħabib. U kien qabes il-baħar u kien il-baħar fieraħ u qasam rasu hekk. U ħsibnilu l-għaddietu li għaddielu wara xi 6 xhur miet. U dan kellu namrata. U konna qed nara. U ktibta għal-dejjem. U ma kellekx tort, ħanejdlek fuq x'ktibta. Il-namrata kif daħlet fl-istorja ma? Kien miġnun wara waħdem u kienet dim isem. U kont noqgħod nara hemmhekk u dak. U ktibta għal-dejjem. Mbagħad ftit wara fuq id-diska tiegħek għax saqsejtni. Kelli ħabib jiena, kien jelb il-water polo wkoll, u kellu tfajla kienet ħelu issja bjondija kienet, u kienu kważi għarajjes. U ġieldu dawn, u din mardet bil-lukemja. U mietet. U kont nara Hildan, kont inkun, u kien jiġi u tħares l-baħarek. ċassat hekk, u ktibdin ma kellekx tort. Għalek ngħid Edem ma titċaqlaqx u dak, qatt smajt int ma kellekx tort. Ma kellekx tort li għal-dejjem smajt. La, ma inti tbellaħni ta' dejjem sul soqgħod ma smajt. U ma kellekx tort ma smajtx. Trid nelenkalek numru ta' diski li inti ma radio ma tisimgħux. Li aħna radio ma nisimgħux, fem jiena Intom tisimgħu il-Bay Radio? Le. X'tisimgħu? Il-Bay Radio dawk huma l-kanser tad-diski Maltin. Mela, tlaqna?